kittib, poeta, allim. Ex-kap tal-Dipartiment tal-Malti fl-Università. Jikteb bil-Malti, l-Ingliż u t-Taljan. Jitwilet il-Furjana fl-1947, 61 sena ilu. Jistudja l-filosofija u l-letteratura u fl-1978 iġib il-dottorat b'teżi dwar l-influenza taljana fuq il-letteratura maltija. Jizzewwaġ lil-Lajlin fl-1972 u jkollhom tifla, Sara. Awtur ta' numru kbir ta' kotba pubblikati f'Malta u f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Rumanzi, novelli u poeziji li jiġu maqluba f'16 il-lingwa. Bit-Taljan, bl-Ingliż, bil-Franċiż, bil-Maċedonjan, bil-Russu, bis-Sloven, bis-Serb, bil-Kroat, bil-Grek, bil-Ungeriż, bil-Ġermaniż, bil-Rumen, bil-Arbi, bil-Portugiż, bil-Bengali, bil-Finlandiż u bl-Urdu. Madwar 20 studju jiġu ppubblikati f'diversi rivisti akkademiċi barranin. Tul il-karriera tiegħu jindirizza il fuq minn 70 kungress internazzjonali Ewropew. Jirbaħ numru ta' premijiet internazzjonali, fosthom il-Premju Mediterraneo Internazzjonale fl-1988, Premju Internazzjonale Trieste Poezija fl-2002 u Premju Kolleġġo fl-2004. 2008 jippubblika l-biografija tiegħu. Il-President ta' Malta Edi Fenek Adami jiddiskrivi din il-biografija hekk. Dawn huma l-memorji ta' Malti ta' veru. Il-President Emeritus Ugo Mifsud Bonnici jgħid hekk dwar din il-biografija. Oliver huwa l-kittib prim tal-lingwa Maltija. Il-Professur Oliver Friggieri f'Bondi Plus. Oliver, nilqak fil-programm. Sejlim li. Grazzi tal-li ħċittejt l-istedina tagħna. Ktieb li dom tiktbu 13-il sena. Biografija fjuri li ma jinxfux. Għaliex 13-il sena? Għaliex kont sa dejjem iż-żmien li fih xtaqt nifhem aħjar il-preżent u kelli anki appetit nifhem eżattament x'kien li l-Malta u l-dinja tagħna biddilha b'tali mod li kważi kważi żmien tilef l-istess ritmu li kellu qabel. U l-għarru dawn 13-il sena bdejt nikteb daw t-tifkiriet, waqaftu mbagħad bdejt nikteb ċerti romanzi fejn stajt nieħu l-libertà minn dik l-istess esperjenza, ivvintajt ir-realtà waqt li kont qed niktibha r-realtà. Però xi ħaġa li kienet konsistenti fija f'dan is-snin kollu huwa li dan it-tifkiriet wieħed li nnifsi li b'xi mod nikkonkludihom. 1955 meta kont għandni tifel, 1999 meta għamiet missieri u miegħu rajt li mietet epoka ta' nies trabew taħt l-Ingliżi fi żmien l-Ingliżi bit-times kuljum fidhom. Ta' ċerta disciplina, ta' ċerta rigorozità, reliġjożità f'kollox, il-qies, fl-ikel, fil-flus, fil-mixi, fil-ħin li tidħol id-dar. Missieri li kien jgħidilna qed fl-10, llum l-itfal joħorġu fl-10, ġifieri rajt xi ħaġa li hija verament kapavolta kbira. L-esperjenzi tiegħi anki bħala llim għal ħafna snin issa, ġifieri dan kollu jiena pprovajt nurjeħ flimkien fi ktieb li jippreżenta lili bħala tifel medju average f'Balzunetta l-Furjana bħal kulħadd. Però li anke li għeċt lejlet l-indipendenza ta' Malta, Malta meta saret Repubblika, meta saret ħilsa. Il-kwistjoni politika reliġjuża l-konfront bej Gonzi u Mintoff, bej Woġġel u Vjefen, Katame Ferzant. Dan kollu fil-kobor, dan kollu fil-ċokon. Inti tajt li daw il-35 sena, ma kienux 35 sena tipiċi tal-istorja Maltija, tajt kienu qishom 350 sena. Għaliex ħassejt li dal-periodu bej il-55 u d-design kien periodu daqshekk travolġenti għal dal-pajjiż? Qabel xejn Malta saret stat indipendenti. Evitat gwerra ċivili, setat faċilment spiċċat fi skontru bej laburisti u nazjonalisti, għaliex differenzi ta' bejn itnom akbar, anki jekk ma' bażi ta' klassi, mhux ta' etnija, mhux ta' reliġjon, mhux ta' lingwa, mhux ta' kasti, mhux ta' tribù, però hija tensjoni li għandu kull min huwa sħiħ. Kull min huwa sħiħ kux nemm li għal infant huwa xi ħadd, wieħed jew tnejn. Dik it-tensjoni jiena rajta bħala tensjoni fi klassi, klassijiet soċjali skontrati f'Mintoff bħala l-isqof li mhux isqof. Konzi li Oper Ministru li mhux Ministru. Daw it-tnejn, reliġjon kienet kważi kważi skuża, ma kienx kwestjoni reliġjuża, kienet kwestjoni ta' poter. Poter ifisser li ma klassi se tiddomina. Ma żmien b'xorti tajba dan il-konfront mhux qed ngħid li ħlesna minnu għax qed jeżisti ma li tieħi ċans jerġa' iswiċċ jagħtem u d-dawl jagħtem ukoll.
B'xi mod tellimna l-kol u evitajna gwerra ċivili, ħafna drabi, jina f'dan il-ktieb provajt niddiskuti kemm darba konna fuq ix-xifer tal-konvoj ta' Santa Maria li jereq, però mbagħad b'xorti tajba kalla jrid reġa' lura, però fuq dak ix-xifer illi nagħha skont tliet darbiet. Mwa tul il-programm se naraw silti differenti minn dan il-ktieb li jgħinuna nifhmu iktar inti x'għad tipprova tagħmel. Nisimgħu l-ewwel silta. Minant San Pawl Malta ħadet it-twemmin nisrani li jimbat aġnitu wkoll f'kultura. M'hemmx valur Malti tajjeb li m'għandux nisel nisrani. M'hemmx qasam tal-ħajja Maltija li fih ma jidħolx il-kriterju reliġjuż. M'hemmx aspett tal-kultura Maltija mill-arti sal-kċina li xi darba ma daħalx fis-sagristija biex ma ngħidx saħansitra li xi darba tnissel hemm stess. Il-Kristjaneżmu mhux reliġjon għal din is-soċjetà t'argumenta inti huwa ħafna iktar. Malta kellha tiġel knejsa ta' ħabel San Pawl, ngħidra ġgantija ħaġarim li poġġew. Ma tiġa knejjeżda, ġifieri il-bniedem li f'Malta għamel xi ħaġa ċara l-ġebra minn posta u mela dolmen jew minn ħir. Għal x'naqbad nagħmel, u kien tiġa pajjiż li jilab bil-knejjes, jilab l-idea ta' Alla. Ejjin mhux nafin. Meta mbaġġi San Pawl tradizzjonija wisq reċenti biex ngħidlek u ovvja u ċara u dokumentata biex wieħed jiddubita minn dak kollu, ġifieri. Malta ja knisja, knisja Malta ja konvent, warak xi drabi ġildet biex ma tibax konvent. Inti darba smajtek tajt qed niftakar għattili xi 20 sen ilu li l-Kristu aħna l-ewwel għamilna Malti mbagħad bdejna nemmnu fih. Qed jgħaddem il-port, qed iħallas it-twana, ħallas it-taxxa, jekk jiġi ġib id-dajsa jew il-vapur, żgur li mhux blaw, jew bl-ajruplan, fattu li rid isir Malti bħal kollox. Kull ma taħalf Malta sar Malti, inkluż l-Ingliż. Inkluż l-Ingliż, inkluż l-Italjan, inkluż ta' kollu li huwa barrani. Prof l-istess ħin it-argumenta wkoll u nixtieq nwaħħad iż-żewġ affarijiet ma' xulxin, jew nara kif inti tagħmilha, li aħna kultura mħalta, Rumani, Griegi, Arab. Il-Mediterran kollu huwa cocktail ta' kulturi differenti, kemm għax huwa qrib l-Afrika, kemm għax huwa qrib l-Ewropa, ġifier għandek kulturi li taf li mkienu jsiru cocktail, is-sabiħ tal-poplu Malti huwa li kien kapaċi, għadu kapaċi, forsi mhux daqsabel. Jassim li jadatta u jgħid dak li tani xaħat issa ma jenarafx, ma tistax titolu li għax għanti jurekx. Sek inti tajtni ftit stafari antik statwa. Inti tajtni l-arbi jinħloqt il-Malti, inti tajtni l-Inglisi jinħloqt anki minnu l-Malti. Inti tajtni ġebra jintajtek knisja, tajtek dar. Il-kapacità ti dassimina, mux ta' nabis. Kull pajis għandu di kapacità, pero għana bħala izolani. Ġifieri Malta ma tistax tifhimha u jiena f'dan il-ktieb ipprovajt niddiskutih fit-tul dan. Ma tistax tifhem li l-Malta mhux bħala gżira. Gżira żgħira. Gżira li għandha periferija li tisporġi fuq żewġ kontinenti tant disparati u qrib xulxin fl-istess ħin. Gżira li hija stat, gżira li antikissima, gżira li għandha l-eqdem bini tad-dinja, jiena ngħid li Malta għadha ma bdiċ tbieħ il-fatt li għandha tempi qodma, niftakar il-Kol Renfru jien jgħid, meta niġi f'Malta nħossu li għandi mhux l-art. U dimi wara, Kol Renfru, l-Awtu Tabi for Civilization. Jiena ngħid li għadha ma mistajnihom dak it-tempi, dak it-tempi qed irid isiru famużi mad-dinja x'huma kredenzjalità għandna dinja tal-Kristjanità. Qabel ma ġi San Pawl konna tiġà qegħdin ngħidu s-sema x'inhi, Alla fejn qiegħed, u mbagħad meta ġi San Pawl mbagħad. Però il-fatt li bqajna neżistu għaw 300,000 fruħ kollox, biċċa minn sqallija hija Malta. Fil-fatt tajda, kultant tuża frażi. Daħli fl-Ewropa l-għon ġifieri għandha l-istess dritti u lingwa tagħha uffiċjali fl-Ewropa kollha. E kif tgħix fl-Ewropa niddiskutu aktar tard. Però inti tgħid huwa miraklu li Malta teżisti. Ħafna nies li qed jisimgħuna llejla jgħidu m'għaliex qed jgħidek. Ma tmux fdżulu biex inti tara nemla jew dudu, tmux fdżulu biex tara xaħat li għafti takbar. Ma ta' għedab ta' għidżu, kħat jgħid dimini, diċini. Ja pajiz zar ħafna, n-num supposto pajiz, wa stat, wa city state. U l-istess daqs ta' dak li Platun, aktar minn 2000 sena ilu għal, din jgħal belt perfetta, belt li għal stat. Ateni, Sparta, Roma, jgħar u jgħar. Ikmalta jgħi. Imma għaliex huwa miraklu, ġifieri huma ċ-ċirkustanzi ġeografiċi tagħna, hija l-istorja ta' invażjonijiet, li twaslek biex tgħid huwa miraklu? Ċokon li hu sħiħ, isir hu ċkejken. Dak li hu ċkejken huwa tiġa sħiħ Malta. Ġifieri fl-Ewropa aħna għadna u naħseb li se nibqgħu għal żmien twil li x'kemm pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Jien qatt ma sifirt pajjiż iżgħar minn Malta. Meta darba qatt ma xaħat minn Liechtenstein għad tlot nopja ċirni ta' ma xaħat li huwa żgħar minni. Tlot nopja xulxin, tibra tnejżar. Meta darba kont f'kungress qed nitħadet fuq Malta bħala s-sud tas-sud, qabeż xaħat minn Ċipra li mhux aħna s-sud. Għatlu n-għadu bħedil xoċina ċet n-għedin emisfer, jem xaġa li jgħa taħna, jgħa li jgħahna, li jgħahna nazjonu sħax. Nisajt il-semmi u koll il-fat li għan għedin fil-periferja fil-xifer, għax jgħab n-sugraw li naqaw, pero s-sissa ma għan jiex. Lek l-skonti taħna, jgħina prifajt nir-rekontom daw fil-djel tal-konfront bej Gonzi, Mintov, Borċu l-Viru Mintov, l-Ingilterra u Malta, l-Mediterranu l-Europa, l-Foreign Policy stażax partiti t-nejn,
kontra xulxin dwar min sa jkun il-papa mama tana, eventualment. Nema kolla indikazzjoni ta' pajis li Mikael jużajr għandu l-ansitajt tal-gwar ukoll. Għadek kem semmej, daw dualitajiet, żewġ affarijiet, binari, ħaġa kontra oħra, u daw semmijhom fil-ktieb inti, u fil-fatt inti tajtek. Konklużjoni oħra li aktarx toħroġ minn dawn it-tifkiriet hi li Malta bħala regola antika taqsam kull ħaġa fit-tnejn. Iqasma fil-partiti politiċi, fil-banet parrokjali, fil-każ tal-qaddisin padruni, fil-distinzjoni bejn ta' Malta u ta' barra, ta' hawn u ta' hemm, ta' fuq u ta' isfel, tagħna u tagħhom, aħna u huma. Inżidlek iktar ma' dawk. Għandek partit il-Partit Nazzjonalista jgħidlu kap il-dak tiegħu, il-Labour Party jgħidlu mexxej. Min toffrit l-integration, in-nazzjonalisti jridu l-indipendenza. Partit rid jidħol fl-Ewropa liħor ma rridx. Għaliex di l-kultura tagħna hija hekk? Għaliex maqsu? Għandna irħula fejn għandek qaddis jiġġieled ma' qaddis ieħor. Mhux miegħu n-nifsu. Miegħu n-nifsu hemm reħal minnhom li mqabba sa fejn fien għandek Santa Marija tal-ġilju, Santa Marija ta' xi ħaġa oħra insomma. Għaliex daw il-binarji fil-kultura Maltija? You say yes, I say no, you say hi. Allura l-Beatles dik, eh? Eżatt. Jena l-Oliver għaddu għoddim, mhux il-Paul McCartney. Eżatt, allura tant nies minn plejtu law fid-dinja tal- Maqsuma fitni hija tiġa tipika f'Sokrate, Platun, f'Aristotli, tgħidli kif tidħol Malta. Malta tidħol fis-sens ta' id-diju d-do jekk mhux marfelu, jekk mhux aħna huma, jekk mhux hawn imbagħad. L-art u l-baħar, il-kontinent u d-dinja, barra u Malta, ta' barra u ta' Malta, ġifieri l-idea ta' żewġ nofsijiet, xi drabi jsiru aktar minn żewġ nofsijiet, naturalment. Hija perċezzjoni ma tista' tifhem xejn mingħajr pika, mingħajr qasma, mingħajr tim maqsum fit-tnejn, mingħajr partit maqsum fit-tnejn. Il-parlament ma' sumfit nek il-parlament stanu għatġa naħa oħra, kważi jissanzjoni dal-kunċett ta' t-nejn. Malta ma' tifimix. Malta nqasmet fit t-nejn minn żmien twilu għax kellek l-invażur li huwa l-ħakkim, l-invadut li huwa l-maħkum, firi minn ġi minn barra u minn jata Malta. Is-Sardi u Malta tifima jekk wieħed iżur l-Gżejjer, nisikwit ninsew li aħna gżira, aħna gżira żgħira, qegħdin fix-xifer, qegħdin fis-sud. Però aħna gżira, se kif ninsew dal-punt. U nagħmlu paragoni ma' pajjiżi kbar li mhumiex gżira, mhumiex żgħar, mhumiex bħalna, ġifieri jiena nittama nawgra u nitlob il-kull politiku Malti li jirrealizza li politika l-futur, li futur tant perikolus interessanti fil ħassin. Li tkun politika apposta pjanata għal pajjiżi żgħar bħal Malta. Malta għandha dritt u dmir li turi lid-dinja li hemm iż-żgħar ukoll, li qatt m'għamluh ħsara, dejjem irċevew, dejjem hawn fi żdin. Però l-fsiet ifisser li hemm it-tfal, miż-żgħar li jistgħu jagħmlu xi ħaġa tajba wkoll. U l-aktar ma jgħaddi żmien li konna gvern li jadotta u jimplika u jitlob u li jeżiġi li jkollna politika għaż-żgħar, għas-sud u għall-periferiji. Għall-Gżejjer ukoll. Apparti mill-qasmiet dil-ħaġa wieħed kontra l-ieħor dejjem maqsumin fi tnej. Hemm elementi ieħor tal-kultura Maltija li hija li jek taraf fil-sfond storiku, li rridu nappartienu, minn tof kien għal-integration, il-Partit Nazzjonalista għal-Unjoni Ewropea, sanka l-Partit Laburista qed jgħidlek. Jiġifieri, għal kemm aħna stat isu aħna d-dinja ddur madwarna, però fl-istess ħin hemm l-element ieħor. Li aħna rridu nappartienu lejn xi ħaġa oħra, ma xi ħaġa oħra. Malta qatt ma kienet insulari. L-Ewropa mingħajr Malta tifhimha, però Malta mingħajr l-Ewropa ma tistax tikkonċepiha, ġifieri min jistudja l-istorja ta' Malta, l-kultura ta' Malta, jrid jinfetaħ bil-fors biex jifhem minn kienu r-Rumani. Minn kienu l-Ispanjoli, minn kienu l-Griegi, minn kienu l-Arab, fl-qawwa tagħhom l-Arab ġew Malta mhux ħallewna lingwa tant meraviljuża. Il-Kavalieri fl-qawwa tagħhom, Napoleon fl-qawwa tiegħu, l-Ingliżi fl-qawwa tagħhom. Però Malta ħadet il-krema tal-krema. Għandek mużew għandek vetrina mobli inkollha immovable piece kif jgħidilha James Joyce bħal Pariġi. Hija kollha kemm statu jien hija tifkiriet min hija l-Ewropa kollha in a nutshell. Malta hija mużew kollu kemm hu kieku rridu turiżmu qasbis kważi missu ngħidu turist idħol. U ħares u kull ma se tara huwa souvenir ta' żmien, l-antikità ta' Malta hija modernità ta' Malta. Jifieri Malta rnexxiela żomm din il-kapaċità anke minkejja traskuraġni. Ħaġa li ma nqeritx għax laqas il-vandel ma ta' każu, ħadd ma ta' każu. Ħaġa li mbaqa' hemmhekk saf titilu kien mogħti. Li poġġew kien se jinqeret fi żmien ta' miżamitu ma' nonu agri, ġifieri l-istorja tagħna saf titilu kienet qas bilkemm miktuba, miktuba ħażin. Lingwa tagħna qasbis kellha alfabet, missieritna saf titilu qasbis kellhom alfabet. Meta missieritna ħarġu kontra Napoleon għax missilhom it-totem il-qofol tagħhom. Il-parroti tal-Knisja u xnafin, ma tinqas kellhom katekizmu bil-Malti, kważi, kellhom wieħed għaxej biex jiddubaw bih. Għas kellhom kotba, għas kellhom
dinjità, mhux ma kellhomx computer, ma kellhomx elementari, però kellhom rispett li nfushom, għal daqshekk. Mbagħad meta ġew l-Ingliżi, l-Ingliżi għax kienu b'nies tal-għar, imdorrin anke fil-Delta Rumani, b'dik li hija konċett ta' politika x'naf jien, qalu l-ivent qed lief, ħallu l-Maltin jgħixu ta' Maltin, waħna Nordiku u s-Sud, il-kbir u żgħir, il-ħakim u magħkom, il-kolonizzatur u l-kolonizzat. U għexna għal 200 sena kważi f'armonija kbira. L-elezzjoni ta' nimissir insomma. Però il kif tiegħek hija korretta wkoll. Inti għad il-Maltin talmu jirrispettaw lilhom infushom. Però tikkwota assis għawċi. Dun Giuseppe Farrugia li għajt xi ħaġa li tmur daqsxejn kontra dak li qed tgħid int. Nikkwotawk. Aħna l-Maltin aħna poplu ta' msibaħ mitfija. U malli jibda jixalmu sbieħ fostna nagħmlu l-kol sforz biex nerġgħu nitfuh. Assis għawċi, mhux inċidentalment. Spiegajieli, għaliex ikkwatajtu? Kienu ħobju jirrakkonta u dan episodju, sikwit, meta kien ġie fil-kamra tiegħu għal għafillu. Però għal suġġu zakulina. U kienu ħoss li poplu Malti għandu dan sens ta' dlammu daw fl-istessin. Dak li l-Ingliżi jsejħulu dittol popi syndrome, jekk hemm popi oli u twil. Fiura olja. Tata. X'qatt ħareġ minn Nazaret, minn Betlehem, ġifieri, nafu x'ħareġ minn hemm, però x'qatt ħareġ minn hemm. Ġifieri għandna tendenza anke li narmu lil nfusna. Dik hija tajba biex ma tarlix rasek. Ma di mhux hekk qed tgħid, di qed tgħid hawnhekk li jekk xa kulħadd msibaħ mitfijin, jekk ikun hemm wieħed jixel, nippruvaw nitfuh, mhux nippruvaw nsiru bħalu, kultura ta' qejra. Għadna sarlhom imbagħtu biex naċċettaw li kellna raw ukoll fl-istorja ta' Malta. L-istorja ta' Malta żmien twil m'hemmx eroj fiha, mhux biss m'hemmx irġiel, qasem nisa. Mhux biss m'hemmx nisa, qasem mill-Maltin. Però meta mbagħad nibtu daw l-eroj bħalma ma' Domikil Xerri, dam meta jsena kważi biex jirrikonoxxut. Dan ma' mel xejn li fħajja għal ħajt għall-pajjiżu, eroj daqs kulħadd. Biżmin Franċiżi, Vassalli, imkasbar anke għal meta jsena wara mewtu. Manuel Dimek sar kważi kontroversjali għax intmess ma' politika. Ġifieri Malta żmien twil ċaħdet li jista' jkoll eroj. Jidher li Brecht kien li qal miskien il-pajjiż li m'għandux eroj. Jiena nixtieq nimmodifikaha din il-famuża sentenza ta' Brecht. Miskin il-pajis li jaħseb li jista' jgħaddi mingħajr l-eroj. Miskin il-pajis li jgħaddi mingħajr, però mhux miskin il-pajis li m'għandux eroj, għax għandu mal pajis eroj. Għandu pajis eroj ukoll. Però jonas li jirrikonoxxihom bil-mod imod. Progress kbir sar ħafna f'dan iż-żmien kollu, għax indunajna li jekk se nitlu fl-Ewropa rid nitlu bil-kredenzjali tagħna. L-Ewropa hija pajis kontinent pajis, hija kontinent superb, ġustament superb. Meta llum tara konfronti bej Franza u Spanja u l-Greċja u l-Ġermanja u l-Italja, dak kif sur il-Rinaxximent il-Medjuevu, il-pitturi, il-poeziji, il-mużika, l-arkitettura, ġifieri kull Prim Ministru li mu f'Brussell qed iġorm jew l-kartolina ta' pajjiżu, qed iġorr li modi tiegħu u Malta għandha modi li huwa verament dinjitus, verament dinjitus. Niġu ftit għall-politika, inti tiddeskrivi il-ġlieda bejn Mintof, Dominku Mintof u Alfred Sant bħala ġlieda bejn Missieru Liben. Għaliex? Kienet għadha teżist il-Generation Gap, illum naħseb la gap u laqas asma kbira imma biss. Ġifieri kif Mintof provajt niddiskutiw dak tip dan il-punt, kif Mintof iġġieret ma' boffa li hu kien missieru, Mintof kellu jiġġieret anke ma' tifel tiegħu, jekk għarfu bħala tifel tiegħu li hu Alfred Sant, ġifieri kienet kważi mistennija minn seta' jara ftit il-lingwaġġ ta' żewġ mexxejja tant differenti. Kważi Alfred Sant eqreb lejn il-mudell nazzjonalista mill il-mudell tradizzjonali, il-komportament lil biss, il-ħarsa, l-attitudni, mod kif jikkonċepx il-politika. Tu intu għan ma' undgo, kien hemm bżonn li xi ħaġa xi darba sseħħ b'ċertu konflott. Fil dak il-konfront jiena ngħid ma tistax tbassru bħala profezija xi profet Alla biss. Imma tista' staraħ li huwa potenzjalment kien hemmhekk. Kellek xi ħaġa li mhix kontinwum. Imma għaliex ibanu missier, għaliex din il-metafora? Lew netax il-politika tagħna għandha sens kbir ta' kontinwità. It-tieni għaliex il-paternità hija dejjem fil-politika tagħna politika importanti. Borċ il-fir Mr. Malta, Malta għandha ħafna mistrijiet wasla. Mistir tal-indipendenza ta' xi ftit, ġifieri fejn qed għandha Mr. Malta Ewropea. Mintof kien Mr. l-integration, Malta marida minn tiġina Mintof, Mintof Salvatur, ġifieri il-metafora ċentrali biblika hija fil-qofa tal-kultura tagħna. Id-dija tal-President dak li presidi, dak li mexxi. Ġifieri jekk imbagħad kien hemm ġnida fil-familja, xi ħadd irid ibati, xi ħadd irid ibati. U f'dan il-każ batew it-tnejn għax Mintof tilef il-partit tiegħu. Alfred Sant tilef il-Gvern. Ħanik fuq ftit hawnhekk b'ċertu mod li ma tistax jirkupraħ malajr naturalment.